Il-flotta tal-Arriva se tikber b'36, iżda dawn il-karozzi mhux se jkunu qed jissodisfaw il-rekwiżiti stabiliti fil-kuntratt mal-Arriva. Il-karozzi li ser jidħlu fis-seħħ minn nhar it-tnejn l-għandhom sistema ta' arja kondizjonata filwaqt li l-magna u l-kulur tal-karozzi mhumiex bħall-oħrajn. Il-Gvern aċċetta wkoll li l-kumpanija Arriva tqabbad kontratturi privati biex tlaħħaq mas-servizz ta' trasport pubbliku. Fi stqarrija Partit Laburista ffakkar kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Ostingat fit-tnedija kienu ftaħru li bir-riforma l-flotta tal-karozzi tal-linja kienet se tkun l-aktar waħda moderna fl-Unjoni Ewropea u skont standards Ewropej. Dan kollu issa tar marriħu l-Gvern issa qal li se jissospendi dan l-obbligu biex il-karozzi żejda li se jiġu se jkunu ta' livell inferjuri b'konsegwenza li se jniġġsu aktar. Il-kelliem ewlieni Laburista Joe Sammut qal li minkejja l-ftaħir tal-Gvern issa se jkollna karozzi mingħajr arja kondizzjonata. Joe Sammut qal li s-saga tar-riforma fit-trasport pubbliku se tibqa' għaddejja biex wara ssitt bidla il-konsumaturi bl-istess prezz li kienu jħallsu qabel se jibdew jingħataw servizz inferjuri. Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Kultura l-MCAST bħalissa aktar minn 6,000 student u studenta jsegwu kors full-time. Il-mexej Laburista Joseph Muscat żar dan il-kulleġġ u ltaqa' ma' wħud mill-istudenti li qed isegwu wieħed mill-156 kors offrut. Fost l-istituti li żar kien hemm dak tal-Electrical Engineering fejn saritlu preżentazzjoni tax-xogħol imwettaq mill-istudenti. Żar ukoll it-taqsima tax-xahar u l-isbuħija kif ukoll il-librerija fejn l-istudenti jkunu qed jaħdmu fuq ix-xogħlijiet tagħhom. Fil-librerija barra kotba u computers b'diversi programmi speċjalizzati wieħed jista' jsib ukoll kollezzjoni ta' ġugarelli għall-istudenti li qed isegwu l-kors fil-kura tat-tfal. Aħna bħala kors qegħdin fuq repairs tal-aeroplani, KEDB 1.1, jiena da fuq mechanical, insewwu magni u hekk. Qiegħda mal-Air Malta, ifhem il-ħolma tiegħi minn dejjem kienet naħdem fuq aeroplani. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat awgura sena akkademika mimlija suċċessi lill-istudenti u għalliema kollha f'dan il-kulleġġ. Iddeskriva l-proġett li għaddej bħalissa fl-MCAST bħala proġett pożittiv u ambizzjuż. Qal li jekk il-Partit Laburista jkun fdat bit-tmexxija tal-pajjiż ser jara li l-iżvilupp ikun komplut fl-inqas żmien possibbli. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-fatt li 36% tal-istudenti f'pajjiżna qed jitilqu kmieni mill-iskola l-ogħla rata fl-Unjoni Ewropea. Huwa saħaq fuq il-ħtieġa li jkun hemm strateġija biex tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni. Fuq net tal-aġenda tal-laqgħa tal-MCSD il-ġimgħa filgħodu kien hemm il-Budget 2012. L-imsieba soċjali jippreżentaw il-proposti tagħhom lill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Il-Chairman tal-MCSD Sanni Portelli qal li l-laqgħa kienet waħda kordjali u l-imsieħba soċjali ddeċidew li jżommu kollox konfidenzjali. Issemmew ħafna affarijiet, volġiri però kif għatlek nixtieq li nżomm ġie diskuż b'mod konfidenzjali. Mistoqsi jekk il-Gvern u ser jagħti xi tip ta' għajnuna għal kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Ministru tal-Finanzi wieġeb hekk. Diversi ideat illi ovvjament nittama li nkunu nistgħu anki isibu posthom fil-budget. Kontijiet ta' dawl u l-ilma? Naħseb kummentajna biżżejjed. Thank you. Intant aktar kmieni il-Forum Unions Maltin indirizza konferenza tal-aħbarijiet li matula elenka l-proposti tiegħu għall-Budget 2012. Il-konferenza li saret quddiem il-lukanda li fija kienet jiltaqa' l-MCSD kienet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Forum Paul Pace. Huwa qal li l-TUC qed jirrikonoxxi l-Forum iżda l-Gvern ma jridx jirrikonoxxih fl-MCSD. Il-President John Bencina qal li t-talba li jagħmel il-Forum lill-Gvern biex għall-inqas fil-laqgħa tal-ġimgħa ikunu osservaturi ma ġietx milquha. U tlabna li niġu bħala observers illum. Lanqas di maċċettaw, lanqas di. Bencini semma l-weda tal-Gvern li wessa tax bans u kif din għandha tiġi attwata biex tistimula l-ekonomija, kif ukoll il-ħtieġa ta' parteċipazzjoni akbar tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-Forum qed jipproponi wkoll li l-MTA tirrevedi l-marketing schemes b'tali mod li ma tpoġġix lil Malta fi żvantaġġ. F'laqgħa ma' delegazzjoni tal-January Workers Union fost l-oħrajn issemma l-fatt li tul is-snin iddaħħlu numru ta' piżijiet li jolqtu direttament lil ħaddiema u lill-pensjonanti. Il-January Workers Union qalet li qed tippretendi li dawn il-miżuri jitneħħew. Fil-laqgħa kienu diskussi fost l-oħrajn miżuri li għandhom iwasslu biex jitkattar ix-xogħol f'pajjiżna li mhuwiex prekarju. Intqal li f'pajjiżna x-xogħol prekarju żdied
u l-weda tal-aħħar budget li l-Gvern kien qal li se jwaqqaf task force biex tindirizza din il-problema baqgħet ma twettqitx. Il-General Workers Union qalet li din il-pjaga tinsab kemm fil-privat u anke fid-dipartimenti tal-Gvern fosthom fl-ETC. Fost affarijiet oħra, il-General Workers Union sostniet li hemm bżonn ta' pjan strateġiku dwar l-ekonomija, pjan serju biex jindirizza l-problema tat-turiżmu u li tiġi indirizzata wkoll il-problema tal-flus fl-idejn. Waqt din il-laqgħa delegazzjoni tal-Partit Laburista kienet immexxija mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Anġlu Farrugia flimkien mad-deputati Carmen Uvella, Charles Manjon u Gino Kawki. Lukanda Lussuża ferm il-bot mill-kondizzjonijiet u tbatijiet li kollhom jgħixu jgħaddu minnhom persuni soġġetti għal traffikar matul il-jum pajjiżna tella konferenza internazzjonali fuq il-problema ta' traffikar uman. It-traffikar uman jeżisti għal diversi raġunijiet fosthom għal raġunijiet sesswali. There is a problem in terms of demand. Like we have a demand, a need for sex workers. We have a demand for that. Dan huwa Maurizio Albahari mill-Università ta' Notre Dame, wieħed mill-kelliema li tkellem f'din il-konferenza u li appella leġiżlazzjoni aktar b'saħħitha biex tkun meluba din il-problema. Rapport li sar mill-Ġnus Magħquda fl-aħħar ta' Ġunju jikkonferma li Malta hija sorsu destinazzjoni għall-għadd ta' nisa u tfal Ewropej soġġetti għal traffikar uman. Spikka l-ilment ta' Franziska Milleri Kassar, lecturer fl-Università ta' Malta li wettqet studju fuq dan is-suġġett fejn saħqet li vittmi ta' traffikar ta' persuni mhux qed jingħataw il-vuċi biżżejjed biex tkun indirizzata din is-sitwazzjoni. Il-fattur l-importanti li sibt hija that they have no voice in Malta, fis-sens li l-integrazzjoni tagħhom hija limitata ħafna meta ifittxu xogħol ħafna drabi jkunu sfruttati, jiġifieri ma jtuhomx paga kif suppost, però l-integrazzjoni tagħhom hija ftit li xejn. U allura dik toħloq dak li ngħidu aħna faqar kemm soċjali kif ukoll finanzjarju. Ir-rapport tal-Ġnus Magħquda jgħid li f'Malta hawn mal-2000 immigranti irregolari li għax huma vulnerabbli jistgħu jispiċċaw vittmi ta' traffikar uman. L-istess rapport jinnota li l-qrati ta' Malta jagħtu sentenzi baxxi fejn jidħlu każi ta' traffikar uman. Informazzjoni li ngħatat fil-Parlament turi li s-sena l-oħra l-Pulizija ma proċeditx kontra ħadd fejn jidħlu każijiet ta' traffikar uman.